Bħalissa taħt it-suntir tal-Knisja ta' Fatima f'Tal-Pjetà għaddejja wirja kollettiva bit-tema Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Din l-esibizzjoni mtella mill-Kummissjoni Ġimgħa Kbira għaqdet 7 wirjiet differenti taħt saqaf wieħed. Dawn jinkludu statwi ta' daqs uman bi stil barokk, mudell ta' knisja, mudell ta' sepulkru f'minjatura, kif ukoll wirja ta' vari maħdumin f'pajjiżna stess. Tkellimna mal-Patri Reno Muscat li kien strumentali sabiex ingħaqdu u tellaw dawn il-wirjiet. Huwa spjega kif l-istil barokk f'din il-wirja huwa dak li jagħmilha unika. Il-forte tagħna hija li din il-wirja qegħdin nimxu fuq il-linja tal-barokk, stil barokk. Ġifieri mhijiex anke l-mejda tal-appost l-aħħar ċena mhix dik tradizzjonali. Aw ċertu lussu kif jitlob il-barokk mhix l-ambjent awtentiku li fiha kien Kristu. Twani Tewma wieħed mill-esebituri spjega kif din il-wirja nibtet minn sempliċiment xewqa u minħabba l-fatt li għandu s-sena ta' Mastru Daxxa huwa seta' jimmaterjalizza. Minkejja s-sija twal ta' ħidma li rikjediet din il-wirja, Twani qal li huwa ta' sodisfazzjon kbira għalih li jara titgawda. Da ġitni l-idea qisu daqs 7 snin ilu u bdejt ġi n-naputi ġabli l-set tal-vari u mbagħad minn hemm il-hemm battu bdejt nkompli x-xogħol ta' bradelli, ġitni l-idea li nagħmel l-arkati u dejjem inżid. Minn hemmhekk mort biex nagħmel dak is-sapurklu wkoll qed tifhem u da. U dejjem naħdem magħhom ma' l-għaqda li għandna hawnhekk tal-Knisja di qed tifhem nejn biex tintrema din il-wirja. Dawk li jixtiequ jżuru din il-wirja jistgħu jagħmlu dan kuljum bejn il-5 ta' wara nofsinhar u d-9 ta' filgħaxija sa jum il-għid.